It-snin fil-ogħdu waqt id-diskussjoni dwar l-estimi tal-Ministeru għal-Finanzi u xogħol fil-Parlament, il-Ministru Klajt Karwana zvela dokumenti li jiġdu li klawżoli fi kollettivi li ġew iffirmati fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti qed jiswew lil Malta miljuni ta' euro fis-sena u ġabu li linja nazzjonali tal-ajru fl-istat li jifih illum. U ċara li kien taħt il-Gvernijiet Nazzjonalisti li ġew iffirmati ftejmiet kollettivi dwar l-iskemi tal-irtirar kmini bi li jiswew li l-linja tal najru 4 miljon euro kull sena. U appoġġa fuq il-mejda tal-kamra kopji ta' dawn il-ftejmiet kollettivi li ġew iffirmati fl-2012. ċinu ma dal-klawżol li sur President dal-klawżi li mu xejn, ħlif xi ħadd jirtira ta' 55, ta' 55. U sa' 65 inkompli ntik terzi tal-paga tal-li ma tmurx xol xogħol Ara min? Ara min? Fid-dinja għandu x klawżola bħal-din. Il-Ministru Karwana t-kellem dwar ftejmit uħra li saru mal-bdoti li komplew jitfaw sfidi fidi gbar fuq l-Irmalta. Il-pagi tal-piloti min x skali ġew mafġa f-ħamsa, ġew kompressi f U għalek il l airline għanda ċertu diffikultajiet, għaliex il-motta kif saru l-affarijiet u l-mod. Zgur li disa snin. Zgur, u zgur il għaliex daw l-affarijiet meta mbagħad jibdew jakkumulaw ikollhom piż finanzjarju kbir. Il-Ministru qal li, li biex jiġu onorati l-ftejmiet li ġew iffirmati mill-Gvernijiet Nazzjonalisti, b'kollox il-Gvern se jkollu jħallas 100 miljun euro mit-taxxi tal-poplu. Ijat ikolli nħabbel moħħi ta' kif nara li ser nonora dawn l-obbligi obligi l-lum il-ġurnata ser jiswew il-pajjis xejn inqas minn 100 miljon. Ivi tħaq sur Kastilla, itħaq, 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 ivi, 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 sur Kastilla, sur Kastilla, sur Kastilla, ma telliftekx, ma telliftekx,